L-ex-President tal-GHAQDA Repubblika Robert Aquilina ħabbar fi stqarrija l-ħadd filgħodu li qed jerġa' jassumi r-rwol ta' rappreżentant tal-Fondazzjoni Falcone f'Malta. Dan wara li fl-aħħar jiem iffaċċja fil-qorti akkużi serji ta' vjolenza domestika iżda martu għażlet titwaqqa l-każ kollu anke wara li ġiet assessjata li kienet f'riskju għoli. Dakinhar d-deputat nazzjonalista Karol Aquilina kien issospenda lilu nnifsu mill-Fondazzjoni waqt ir-reżenja mir-Repubblika. L-ex-President tal-GHAQDA Repubblika kellu jmur id-depo wara li l-uffiċjal tal-Pulizija assa mad-dar tiegħu intervjena minħabba jagħtu kommozzjoni li nstemet mir-residenza tal-familja Aquilina. Aquilina kien appella biex ħadd ma jindaħal fil-ħwejjeġ personali tiegħu. Fi stqarrija oħra ftit tal-jemilu waqt li kienu għaddejjin il-proċeduri ġudizzjarji, Aquilina reġa' attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija waqt li rringrazzja lill-avukati tiegħu Arter Azzopardi u Jason Azzopardi.